Il-programm Lead organizzat mill-Partit Laburista u mmexxi mill-Ministru Mirjam Dalli u mirat għal kull mara u tfajla li tinteressa l-politika. Lan ta' dan il-programm u li jressaq lil parteċipanti biex jieħdu sehem b'mod aktar attiv fil-politika, kemm lokali kif ukoll nazzjonali jew Ewropea u anke fl-istrutturi tal-partit innifsu. Permezz ta' dan il-programm il-Partit Laburista qed jimmira li jkun hemm kandidatura ugwali ta' nisa u irġiel għall-elezzjonijiet. Naslu f'sitwazzjoni fejn il-kandidati li jersqu il-qudiem għall-elezzjonijiet ikunu ugwalment nisa u anke irġiel. Sa ftit ta' snin ilu kien ikollna ħafna irġiel u vera ftit nisa. Il-Ministru Mirjam Dalli saħqetlu ta' sodisfazzjon li tara ex-parteċipanti li llum il-ġurnata saħansitra huma kunsillieri, sindki u anke membri parlamentari. Żidet tgħid li l-Lead mhux biss tajn lill-parteċipanti politikament imma anke fil-livell personali. Il-Lead hija dik il-pjattaforma li tifforma persuna biex imbagħad tkun tista' toħroġ fil-pubbliku, twassal l-opinjoni tagħha, tkun soda fl-argumentazzjoni li tagħmel, tikkonvinċi, tkun kapaċi tinnegozja. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li tul dawn is-sessjonijiet il-parteċipanti jitalmu minn xulxin għax huma lok fejn jisimgħu u jiddiskutu. Huwa t-tieqa tan-nisa u tat-tfajliet f'pajjiżna li tinteresshom il-politika. Huwa il-post fejn nitħarġu, fejn nisimgħu lil xulxin, fejn nitalmu mingħand xulxin għax jien l-ewwel waħda nitgħallem ħafna mingħand il-parteċipanti infushom. Il-Ministru Dalli ħeġġet lil dawk kollha interessati biex jieħdu dan il-pass u japplikaw għal programm Lead. L-applikazzjonijiet għal parteċipazzjoni se jibqgħu miftuħa sa 22 Ottubru.